Hemm bżonn ta' riforma sħiħa u radikali fil-korp tal-Pulizija. Sostna dan l-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Josie Brincat meta kien intervistat minn Robert Cremona waqt il-programm NetLife. Hemm bżonn illi l-istrutturi tagħna ikunu fokisjati fuq il-neċessità tal-ħajja li hemm bżonn. Il-neċessità fil-ħajja tinbidel mill-ħin għall-ieħor. U tant ieħor il-korp tal-Pulizija irid jinbidel biex ilaħħaq mad-domanda li jkun hemm. U huwa importanti fil-korp tal-Pulizija għalija hija missjoni jekk m'intix iddedikat biex tagħmel xogħolok tapplikax biex tidħol fil-Pulizija. Josie Brincat saħaq fuq l-importanza li jkun hemm iktar spezzjonijiet sabiex jitnaqsu l-abbużi fil-korp. Jekk inti tnaqqas is-supervision minn fuq in-nies tiegħek, se żżid l-abbużi. Għalhekk huwa importanti li jkun hemm is-supervision u spezzjonijiet surprise inspections fuq l-istaff. L-eks assistent kummissarju tenna kemm il-darba li l-Pulizija hemm bżonn li jkunu iktar preżenti barra fit-toroq u mhux fl-uffiċini. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Eżekuttiv tal-MPA Johan Mifsud saħaq li sfortunatament fil-Korp tal-Pulizija naqset ħafna id-dixxiplina u l-kontabbiltà. Żewġ affarijiet li waslu għal dawn iċ-ċirkostanzi ta' abbużi u enfasizza fuq il-bżonn li jkun hemm kontroll fuq kollox mill-inqas sal-ikbar ħaġa. Mifsud ikkonferma li għall-kontra ta' dak li ntqal fuq uħud mill-mezzi tax-xandir mhux minnu li kien hemm distrett partikolari li ġie investigat. Nista' nikkonfermalek li dat distrett ma ġiex investigat fl-ebda ħin. Nimmaġina li l-investigazzjoni twessaw imma sissa ma nafu b'xejn iktar li hemm xi provi fuq taqsimiet oħra li qed jiġu investigati. Iż-żewġ mistiedna enfasizzaw għal aktar minn darba li l-maġġoranza tal-membri tal-korp huma nies li jaħdmu, filwaqt li hija ħasra li l-ftit qed jitfgħu f'del ħażin lill uffiċjali sħabhom.